L-immigrazzjoni illegali hija problema li qed titfa' pis proporzjonat fuq pajjiżna u li qed wassal għad tkissir ta' mijiet ta' familji bl-imwiet f'nofs ta' baħar. Dwar l-immigrazzjoni illegali fis-summit tal-Kunsill Ewropew, oriġinarjament kien hemm biss linja waħda u eventwalment saret paragrafu. Xhieda tal-attitudni differenti li kien qed jiddomina l-tant snin u li ħadd qatt ma oġbu illi jisfida. Din id-dikjarazzjoni għamilha l-Prim Ministru Joseph Muscat it-tlieta fil-għaxija meta kien qed jippreżenta stqarrija ministerjali dwar il-Kunsill Ewropew li ltaqa' fi Brussell bejn l-24 u l-25 ta' Ottubru. Id-darba Malta ma setax toqgħod kwieta quddiem it-traġedji umanitarji li rajna quddiem għajnejna fl-ibħra jew aħjar iċ-ċimiterji tagħna u ta' pajjiżi viċin tagħna, we had to stand up to be counted. Il-Prim Ministru Joseph Muscat star li fil-Kunsill Ewropew pajjiżna beda biżvantaġġ f'din il-kwistjoni għaliex il-gvern preċedenti iffirma ftehim li permezz tiegħu ċeda l-idea tal-qsim ugwali tal-pis u kuntenta ruħu fil-mument illi seta' jagħmel xi ħaġa. Dakinhar il-kap tal-Oppożizzjoni tal-lum kien qalilna li din kienet se taħdem għax il-patt volontarju kien iffirmat mal-adulti u mhux mat-tfal. Ma ħadmitx, Sur President. Kien għalhekk li sa mill-ewwel jiem tiegħu dan il-gvern wera li ser jindirizza l-kriżi tal-immigrazzjoni illegali b'mod differenti u b'mod aktar proattiv mill-leġislaturi passat, sostna il-Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa sostna li f'kull laqgħa li kellu fis-7 xhur li ilu fil-kariga fosthom mal-President tal-Kunsill Ewropew, mas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda, mal-Prim Ministru Libjan, mal-Prim Ministru Taljan, mal-Prim Ministru għall-ewwel darba mad-Deputat Prim Ministru tas-Somalja u dejjem sostna li Malta ma tistax tibqa' titħalla waħedha. Dan il-Kunsill Ewropew pajjiżna warrab il-kumpless ta' inferjorità li kien hemm mingħajr beħbija għal ħafna snin. Ħaddieħor dejjem rid li Malta tbaxxi rasha. Ħaddieħor dejjem beża li jekk ma nkunux sinjorsi se nkunu kritikati mill-barranin. Fil-fatt pajjiżna ddeċieda li joħloq moviment hekk kif Malta qed tagħmel sforza biex tħajjar pajjiżi oħra biex jingħaqdu magħna. Huwa sostna li sa tnejn li għadda Malta kellha biss l-appoġġ tal-Greċja u ftit wara tal-Italja. Fi żmien 24 siegħa kellna l-appoġġ ta' 6 pajjiżi oħra: Franza, Spanja, Slovenja, l-Kroazja, Ċipru u l-Bulgarija. U għastqari li sakemm ġie biex ingħata bidu għall-Kunsill Ewropew kienu 15 il-pajjiż li bdew jifhmu u jsostnu il-pożizzjoni ta' Malta. Min xi ħaġa li ma kienx ser tkun diskussa spiċċajna billi l-Unjoni Ewropea ikkommettit ruħha l-ewwel darba li tibda tieħu d-deċiżjonijiet dwar l-immigrazzjoni stqar il-Prim Ministru. Joseph Muscat spjega kif fil-Kunsill Ewropew kien hemm pajjiżi li rridu li jittrattaw din il-kwistjoni f'Ġunju, iżda l-Prim Ministru saħaq li Ġunju kien inaċċettabbli. Bekk il-grupp ta' pajjiżi mbuttaw sabiex l-azzjoni tittieħed f'Diċembru u fil-fatt f'Diċembru ta' din is-sena l-Unjoni Ewropea kommettit ruħha li jittieħdu deċiżjonijiet operazzjonali u dan miktub iswed fuq l-abjad. Il-Prim Ministru spjega li pajjiżna ser jimbotta sabiex dawk in-nies li jiġu japplikaw għall-ażil u din it-talba tkun irrifjutata dawn għandhom jintbagħtu lura lejn pajjiżhom u għandha tkun l-istess Unjoni Ewropea li trid tieħu ħsieb li dawn il-persuni imorru lura. Il-Prim Ministru qal ukoll li pajjiżna qed jipproponi u l-Kummissjoni Ewropea qed taqbel magħna li l-Unjoni Ewropea għandha tiftaħ ċentri f'pajjiżi Afrikani fejn l-istess persuni kollhom l-opportunità li japplikaw hemmhekk stess għall-ażil u jekk tkun irrifjutata t-talba dawn il-persuni kollhom inqas inċentiv sabiex jaqsmu. Intant il-Prim Ministru sostna li dan huwa r-riżultat tal-pjan ċar tal-Gvern għall-immigrazzjoni illegali u rrieda qawwija li tkun indirizzata u li tinġib lajnuna sabiex nindirizzaw qawwa kriminali responsabbli minn din l-immigrazzjoni illegali. U għalaq billi qal li jissa l-ballun jinsab fiħdan l-Unjoni Ewropea li trid tipprova lila innifisha u żomm kelmta. Malta ser tibqa' tiġġudika bil-fatti.